inselmilkom. Illum is-Sibt 11 ta' Lulju, festa ta' San Benedittu, patrun tal-Ewropa. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Riżarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jistedinna biex ma nibżgħux ngħidulu iva u nimxu warajh. Nitolbu llum sabiex nimxu fuq l-eżempju ta' San Benedittu. Inwarbu il-gwadan personali u npoġġu dejjem lill-Alla fiċ-ċentru ta' ħajjitna u bħala pajjiż impoġġu lill-Alla fl-ewwel post. Nitolbu wkoll għall-Arċisqof Charles Scicluna li bħallum 34 sena ġie ordinat saċerdot. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nisidinkom biex flimkien niddedikaw dan il-ftit ħin li għandna biex qalbna tkun attent għal Alla biex tfaħħar lil Alla biex tisma' l-kelma tiegħu. Ejjew nieħdu gost li qegħdin ma' Alla u fil-preżenza tiegħu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Int salvazzjoni ta' min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti għena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien infaħru lill-Alla, glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna lil San Benedittu Abbati b'mallem għaref fl-iskola tas-servizz tiegħek, għamel inħobbu lilek fuq kollox u li nimxu b'qalb kbira fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Ibni, jekk tilqa' kliemi, jekk taħżen għandek il-praċetti tiegħi biex widnejk jagħtu widen għall-erf u tiftaħ qalbek għall-għaqal. Iva, jekk issejjaħ lid-den u tajjat lill-għaqal, jekk tfittxu daqs li kieku l-fidda u tistħarreġ għalih daqs li kieku teżori, imbagħad tifhem x'inhu l-biża' tal-mulej u tikseb l-arfa ta' Alla. Għax l-mulej li jagħti l-erf u l-arfa u l-għaqal minn fommu joħorġu u jerfa' l-għajnuna lin-nies is-sewwa u t-tarka ta' dawk li jimxu sħaħ, iħares il-modijiet tal-ħaq u jassess tajjeb fuq it-triq ta' ħbiebu. Imbagħad tifhem x'inhu s-sewwa u l-ħaq u d-dritt u kull triq tajba. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wieġbu flimkien, kull ħin inbierek lill-mulej, kull ħin inbierek lill-mulej. Kull ħin inbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi,
jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Flimkien kull ħin imbierak il-mulej. Kabbru l-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Ħarsu lejh u tiddi bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix flimkien kull ħin imbierak il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jisken fih. Ejjew wiliedi isimgħuni, jien il-biża' tal-mulej nallimkom, kull ħin imbierak il-mulej. Ħares il-sienek mill-ħażen u xuftejk mill-kliem il-qerq, titbiet il-ħażin u għamel it-tajjeb, fittax is-sliem u imxi warajh, flimkien kull ħin imbierak il-mulej. Ħenjin il-fqar fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru qal lil Ġesu, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa se nieħdu. Ġesu qalilhom, tassew ngħidilkom intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 il-tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli lil daru jew lil ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Kil-bira ħina u nsuq, smajt kanzunetta li qatt ma kont smajt qabel u oġbitni u qatt attent biex nara ta' mini ħalli mbagħad nerġa' nismagħha. Fil-fatt hekk għamilt, mort infittixa u rġajt smajta u kienet verżjoni live, kunċert, u l-kantant qal din naħseb li tafuha. Mal-ewwel 4 noti, in-nies imtlew u wara ftit bdew ikantaw miegħu. 4 noti jaqajmu dak il-ferħ u dik il-memorja. Hekk nistħajjel anke l-festa tal-lum ta' San Benedittu li il-Papa Pawlu VI iddikjara bħala patrun tal-Ewropa. Hekk il-qaddisin huma bħal dawk il-persuni li kultant ikonna forsi fil-post tax-xogħol jew fl-akkwati tagħna jew fil-familja li tgħid dawk pilastru. Tħares lihom u jispirawk li jgħaddi żmien u tibqa' tħares lejhom bħal din l-biċċa mużika li għal dawk il-persuni li hekk laqtithom dik parti minn ħajjithom u tibqa' hekk iġorruha magħhom. Il-qaddisin jagħtuna n-noti biex nerġgħu niftakru dak li huwa għażiż għalina il-Vanġelu. Hekk xtaqt naqsam 4 noti li nsibu f'San Benedittu li permezz tagħhom bena l-Ewropa għaliex San Benedittu ġie fi żmien fejn San Grigor jgħidlu dawl jiddi f'seklu mudlam. Kien hemm il-waqa tal-Imperu Ruman, taħwit, instabilità soċjali kbira u politika. U f'dan il-kuntest ta' dlam San Benedittu jagħti l-futur għall-Ewropa. Papa Pawlu VI jibni fuq il-papiet ta' qablu kien qed jgħidlu patrun tal-Ewropa fi żmien meta konna qegħdin nippruvaw nirkupraw mill-esperjenza kera taż-żewġ gwerer dinjija. Kif se nibnu l-kontinent tagħna? Ejjew inħarsu lejn dawn in-noti li tagħna San Benedittu. L-ewwel waħda li jagħtina hija din: ma nqiegħdu xejn u xejn qabel Kristu. Jitkellem fuq il-widna tal-qalb attenta għal Alla. Ix-xewqa kbira jitkellem anke fuq il-liturġija, fuq it-talb, ma li jitfisser ukoll fil-ħajja
sejħel Opus Dei, l-ħidma tal-Alla li inti qalbek tixtieq bil-qawwa kollha lill-Alla. Jew nagħmlu din l-ewwel talba tagħna llum li ma npoġġu xejn u xejn qabel Kristu. Din li fetħet il-futur sabiħ li mbagħad kellna l-istorja tagħna. It-tieni hija l-kelma umiltà, jitkellem fuq poplu umli li jgħaddi minn rispett kbir lejn Alla u Alla, imma dak jitfisser anke fil-ħajja konkreta. U ħanagħti żewġ eżempji minn xi 12 li jsemmi hu. Hekk waħda minnhom hija l-perseveranza fid-diffiċli. Hekk l-umiltà tik is-saħħa li mhux qed nagħmilha waħdi. Hemm il-preżenza tal-Alla u Alla u jagħtini l-qawwa biex anke quddiem l-isfidi li naffaċċjaw ma naqtax qalbi. Interessanti fejn waqqaf il-monasteri tiegħu, ħafna drabi kienet art mitluqa, kien hemm ħafna mart, bil-ftit il-ftit bidlu l-ambjent, mexxew il-qoddim, ġabuh sabiħ li llum it-turisti jmorru hemm. Jibdel bil-perseveranza qoddim l-isfidi. Jgħid ukoll l-umiltà tgħinek biex tkun attent x'kelma tuża, ma tollix leħnek u tkun attent xi kliem tuża. Kemm drabi jsir ħsara minħabba kliem impoġġi ħażin jew li jweġġa jew li joffendi, hekk il-futur tal-soċjetà jinbena hekk mill-kliem li joħroġ minn attitudni ta' umiltà. Hekk it-tielet isemmi li tgħix f'komunità u li titlob f'komunità. Kien żmien fejn kellek dat taqlib kbir, popli oħrajn ġejjin il-waqgħa tal-Imperu Ruman, kif jibni l-futur billi jibni komunità. Fejn, pereżempju jgħid meta qed tiddeċiedu issimgħu liż-żgħir. Issimgħu liż-żgħir. Jitkellem fuq l-ospitalità li tilqa' jekk xi ħadd barrani ilqgħu. Hekk u dawn iż-żewġ elementi li tagħti dinjità lil kulħadd kien dak li mbagħad wassal biex anke l-Ewropa tista' tibni fuq id-dinjità ta' kull persuna. Mhux ta' wieħed jew tnejn, mhux ta' minnu b'saħħtu jew sinjur, imma kull bniedem għandu dinjità, tarbija fil-ġuf, il-persuna anzjana, iż-żagħżugħ, il-migrant, kull persuna għandha dinjità. Ekku l-aħħar kelma hija s-sens ta' ordni. Żomm l-ordni u l-ordni żomm lilek. Għandna dik il-frażi ora et labora et lege. Itlob, aħdem u waqra. Tejna nirbħu sens ta' superfaċjalità, tejna biex ninżlu fil-fond fil-ħajja talla, ma wkoll tejna biex inqazzu x-xogħol u l-ħidma tagħna. Hekk jew nitolbu lil Mulej biex aħna nożżu dawn in-noti tal-Vanġelu li jtina San Benedittu, ħalli aħna nkoll nkunu dawl jiddi anke f'sitwazzjonijiet forsi jkunu mudlama diffiċli għas-soċjetà tagħna. Imma n-nisrani irid ikun dawl jiddi ħalli jagħti futur. Aħna nfaħru lill-Alla għaliex dejjem jibgħatilna persuni qaddisin li jkunu dawl anke fi żminijiet li nkunu għaddejjin minnhom, nitolbuh jgħinna narfu s-sinjali li jkun qed jagħtina u nilqgħu bil-qalb il-Vanġelu tiegħu. Jew nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja madwar id-dinja kollha biex tgħix din is-sejħa li għamlilna San Benedittu li ma npoġġu xejn u xejn qabel Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Llum nitolbu b'mod speċjali għal Monsinjur Arċisqof li qiegħed jiċċelebra l-34 anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Nitolbu għalih biex il-Mulej ikompli jimlih bl-ispirtu qaddis tiegħu ħalli wkoll permezz tiegħu is-sejħa li jagħmel Alla ta' tmexxija li jagħtina rajja skont qalbu tibqa' sseħħ għall bini tal-Knisja f'Malta. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu kollha l-mexxejja kollha madwar id-dinja, b'mod speċjali illum nitolbu għall-mexxejja tal-pajjiżi fl-Ewropa biex il-koll flimkien iffittxu dak li joħroġ l-iktar ġid, dak li jippromovi d-dinjità tal-persuna, s-solidarjetà.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hekk is-sens ta' komunità jissaħħaħ ukoll permezz tal-mezzi tax-xandir. Illum hekk speċjalment intom li lkom seguna mid-djar nistedinkom titolbu b'mod speċjali għal persuni li ma kontux qegħdin taraw ma li qegħdin jaħdmu hawnhekk biex iwasslu it-trasmissjonijiet wara l-kameras ma' sound hekk 5 persuni regolari 6 biex il-messaġġ ta' Alla, il-ħajja ta' Alla magħna isseħħ. Hekk nitolbu nirringrazzjaw lil Mulej għalihom biex il-Mulej isedda it-talenti li bihom jibni id-dinja u l-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Komplu nitolbuk Mulej għal ħutna il-morda dawk li qed jitħabtu ma' diffikultajiet fil-ħajja għal dawk li jinsabu weħidhom, nitolbu b'mod speċjali għal dawk il-pajjiżi li qegħdin jitħabtu iżjed quddiem il-pandemija f'dan iż-żmien. Hekk Mulej għatina il-ħelsien minn dak li jeqret il-ħajja tal-bniedem. Dawn talbiet Mulej nofrhomlok kollha permezz ta' Kristu Sidna. Amen. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek Mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Benedittu Abbati jagħtina li bħalu infittxu lilek biex niksbu d-doni tal-għaqda u s-slim fis-servizz tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Ejjew nirringrazzjaw lil Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tassew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba is-saltna ta' smewwiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb, għax bija inti terġa' ssejjaħ lil bniedem għal qdussija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja permezz ta' Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int Mulej inti lajn ta' kull qdussija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, nitolbuk tħenna għalina l-koll, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Benedittu mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja milli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna nfittxu li f'kollox nagħmlu r-rieda ta' Alla ejjew nitolbu l-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħenjin aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
it-talba għat qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex fajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Issa li rċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem fiċ-ċokon ta' netolbuk li fuq it-twissijiet ta' San Benedittu Abbati naqduk bil-fedeltà fil-liturġija u nitħeġġu bl-imħabba għal ħutna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-tagħna ħlesejna weqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma uri li inti jomna li kisma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Kif kemm Santu. il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija preżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafri minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, om ta' ħnina ħajja l-ewwa ta' matana, slima lik li lek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva, li lek nitnedu aħna nibku nolfu f'dan il-bit ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa. Verġini Marija. Tlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristus. skont il-fema tal-Papa, sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfri minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-dejn. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddifuha. jistriħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu smana, Kristu smana. Kristu l-qattal btana, Kristu l-qattal btagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazzom Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħniena, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om u xebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħidnu biet tad-dinja, Frinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħidnu biet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħidnu biet tad-dinja. Henna lina. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema,
itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira u Malla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 Dun Jimmy Bonnici se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Fidwa f'Selmu. Il-qudiesa tiġi mtennija fis-6:30 ta' filgħaxija fuq TVM2. Ninformakom li fuq il-website uffiċjali tal-Arċidjoċeżi ta' Malta, knisja.mt, issibu lista tal-qudies bil-Malti u bl-Ingliż li qed jiġi ċċelebrat fil-knejjes. L-insara kollha b'mod speċjali l-persuni mhux vulnerabbli huma mħeġġa jiċċelebraw jum il-Ħadd billi jattendu għall-qudies. Grazzi u nsellmilkom.